Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu, Amen. il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema biex nerġgħu niġu għandek, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tħobb is-safa u troddulna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tal-qaddejja tiegħek li inti ħlisthom id-dlamijiet tan-nuqqas ta' fidi u għamel qatt iżjed ma jitbedu mid-dawl tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu f'Antjokja xi wħud mill-Lut u bdew jgħallmu lill-aħwa. Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejjin minn Mosè, ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba għammu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bi sħiħ. Għalhekk għatawha li Pawlu u Barnaba u xi wħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-Apostli u l-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Il-ġimgħa tal-Knisja marret qabbadhom it-triq u huma għaddew minn Feniċja u Samarija jitkellmu fuq il-konverżjoni tal-pagani u jnislu ferħ kbir fost l-aħwa kollha. Meta waslu Ġerusalemm, il-ġimgħa tal-Knisja, l-Apostli u l-Presbiteri laqgħuhom tajjeb u huma qarbfuhom dak kollu li Alla kien għamel magħhom. Iżda xi wħud min-naħa tal-Fariżej li kienu emmnu għamu jgħidu jeħtieġ li l-pagani joqogħdu għaċ-ċirkonċiżjoni u jkunu obbligati jħarsu l-liġi ta' Mosè. Għalhekk l-Apostli u l-Presbiteri iltaqgħu flimkien biex jaraw din il-kwistjoni. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Daġa qegħdin b'riġlejna fuq bwiebek Ġerusalemm. Flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda, lejha tribwiet jitilgħu, it-tribwiet tal-mulej. Flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Hemm skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej għax hemm twaqfu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ibqgħu fija u jien nibqa' fikom jgħid il-mulej, min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien, id-dixxipli tiegħu Ġesu qal jiena d-dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel il-frott jisborha u jnaddafha. Biex tagħmel frott aktar, intom ġandaf minħabba l-kelma li qedtilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijaj. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri
ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad friaj bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kieku kull darba li tinqala xi biċċa mid-dilja ġifieri mill-familja tal-mulej bbażata fuq it-tagħlim ta' Kristu din kellha tmut, kieku kemm id-dilja kif ukoll il-friaj ma jibqa' xejn minnhom. Għax l-istorja tallimna li il-ħin kollu għadha għaddejja sal-lum, meta jkun hemm xi ħadd li jurta ruħu minn xi ħaġa, jaqbad u jibda grupp għalih u jinqata' kompletament mid-dilja. Li jżomm lid-dilja maqudu għall-mulej li jibqa' jieħu paċenzja, hawnhekk smajna llum fil-Vanġelu, meta din ma tagħmilx frott naqlaħħa, imma huwa proċess twil ħafna ħafna. Mulej għandu paċenzja li m'għandniex aħna u jħalliha tikber, jħalliha timmatura, jħalliha tfalli sena wara sena, sakemm xi darba jew oħra din joħroġ xi ħaġa minnha wkoll. Dak huwa l-mod kif jimxi magħna l-mulej. Huwa differenti ħafna mill-mod kif aħna nibbażaw kollox fuq l-effiċenza. Xi ħaġa mhix tajba aqtaħħa u armi. Il-mulej mhux hekk. Għalhekk illum nitolbuh il-mulej il-grazzja tal-paċenzja u l-erf li nistennew. Il-Knisja wkoll hija bbażata minn ħafna frejn inqatgħu mis-supervja tal-bniedem, ma mbagħad biżmien ħareġ xi ħaġa tajjeb minnhom ukoll. Malek ġara hekk fl-istorja tal-Knisja. Jiġri hekk ukoll fiċ-ċokon tal-ħajja tagħna. Nitolbu l-mulej għall-paċenzja u l-erf li anke aħna nġibu ruħna bl-istess mod. Nitolbu lil Alla missierna biex nibqgħu maqudin bil-fidi u bl-imħabba ma' ibnu Ġesu biex ikunu dixxipli li nxandru bl-emil l-aħbar ta' ferħ tal-qawmien. Biex kull diffikultà fil-Knisja ssib soluzzjoni fid-dialogu ta' karità ma' dawk li l-mulej jażel biex ikomplu l-ministeru tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex il-pajjiżi kollha jaħdmu favur il-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex ikollna aktar vokazzjonijiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw tkun sinjal tal-għaqda tagħna fil-fidi u fl-imħabba ma' Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Naddafna missier Qaddis bil-kelma ta' ibnek Ġesu biex bis-saħħa tal-ikel Ewkaristiku nibqgħu maqudin miegħek u nagħmlu frott ta' emejjel tajba bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li daw il-misteri tal-għajt jaqnaqluna dejjem ħalli roddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfgħu mlejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, bnedmin kollha jimtlew bilena, l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan hu ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla, ħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tali dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu fit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għat lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li noħati għalina u la daħalniex fit tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, sa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fiha, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha iċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Mulej U magħkom, miegħek ukoll. imbirku lil mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Amen. Nofru dan ir-Rużarju għal paċi fid-dinja. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħresejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twieta lina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Naħsbu nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna, li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
ibbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kismat talbtana, Ġesu twilet għalina u li tikuni ben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna, li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kismat talbtana. Ġesu twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna, li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn taħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-glorja, meta s-sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna, li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi affirna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenera l-wieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna, li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik li lek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Li lek li tnejdu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. L-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina.
Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om u xebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. farax tal-għajnuna tal-imsara, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana imtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Henna lina tlopalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. tolbu. Għati li l-na għaddeja tijak mulej Alla tana, li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-demm mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Ġusepp Parus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.